Waqt attività fil-Fgura bit-tema Garanzija żgħażagħ tagħlim taħriġ u xogħol, il-mexxej Laburista Joseph Muscat saħaq li l-punt wara l-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni li tiddiskuti l-aġir ta' Richard Kakija Caruana huwa l-interess nazzjonali. L-interess nazzjonali ma jiġix deċiż minn uffiċjal pubbliku, iżda jiġi deċiż mill-Parlament għal Joseph Muscat. Aħna interessati li joħorġu fatti dwar l-aġir ta' uffiċjal pubbliku għoli li ilu jitħallas 25 sena sħaħ minn fondi pubbliċi iżda ma jidher qatt. U għalhekk il-punt tal-mozzjoni mhuwiex il-Partnership for Peace, iżda l-mod kif inqabes il-Parlament e kif kien żvelat minn dokumenti ppubblikat mill-Wikileaks. Il-Prim Ministru iżdet jgħid li mhux sewwa li l-Oppożizzjoni temmen dak li ngħad fuq dan id-dokument. Mhux sewwa li qed jemmnu lill-Amerikani x'qal uffiċjal Amerikan u mhux qed jemmnu x'qed ngħid jien bħala Prim Ministru x'qed ngħidu aħna bħala Gvern. Jien qed is-Santa Marija dawn emnu uffiċjali tan-Nord Korea u kważi ġabuni li tellajt il-missili jien ma nemmnux aħna dak li qed jgħidu l-uffiċjali Amerikani. Joseph Muscat fakkar kif fix-xhieda tiegħu qudiem il-Kumitat Parlamentari tal-Affarijiet Barranin, Lawrence Gonzi biddel il-kritika tiegħu fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Għall-ewwel kienet jgħid li l-Oppożizzjoni ma fehmix kif żviluppat is-sitwazzjoni u issa jgħid li hu għandu interpretazzjoni oħra. Meta kienet jitkellem dwar l-aġir ta' persuna oħra fuq in-naħa tal-Gvern, il-Ministru Carmen Bonnici, il-mexxej Laburista għal li xhieda ċara ta' kemm ma tistax turi fiduċja f'Carmen Bonnici u għall-fatt li l-membri tal-korpi dixxiplinati baqgħu ma natawx id-dritt li jissieħbu f'union. Gvern ġdid kif kien diġà wieħed 3 snin ilu jagħti dritt tal sħubija f'union il-membri ta' dawn il-korpi. Dwar il-garanzija ta' żgħażagħ għal tagħlim taħriġ u xogħol, Joseph Muscat qal li pajjiżna m'għandux alternattiva li fli jafda fiż-żgħażagħ. Għalissa ma nistgħux inserħu moħħna fuq dan l-aspett għax 4 minn kull 10 studenti jieqfu jistudjaw sa 16-il sena. U għalhekk jien konvintissimu li din il-garanzija żgħażagħ ta' tagħlim, taħriġ u xogħol hija waħda mill-ġebliet tax-xewka li permezz tagħhom nistgħu nibnu ekonomija b'saħħitha u b'ruħ soċjali.